Appell minn numru ta' Maltin għal ħarsien tal-ambjent ta' pajjiżna, azzjoni li hemm bżonn tittieħed illum qabel għada. Dan kien il-messaġġ ewlieni lejn il-Gvern u l-awtoritajiet fl-isfond tal-iżvilupp f'Malta u Għawdex. Fost il-ħruq tal-inċens f'mixja li bdiet minn quddiem il-Parlament fil-Belt Valletta, numru ta' dimostranti għamlu kartelluni messaġġi konkreti għal aktar ħarsien tal-ambjent. Ħadna l-kumment ta' Adrian Gatt mill-Grow 10 Trees Project fejn għalinna aktar dwar id-dimostrazzjoni u dwar il-politika favur l-ambjent. Hija konglomerazzjoni ta' għaqdiet, qegħdin nipprotestaw jew iżjed ħajja dimostrazzjoni favur l-ambjent. Jiġifieri biex il-Gvern jieħu dawn l-issues iżjed bis-serjetà. Steve Zamitlupi għalinna għal-ħtieġa għall-pjan olistiku għat-trasport f'Malta u li kulħadd jiġi inkluż f'dan l-istess pjan. Nagħtu spazju lil min jixtieq jivvjaġġa b'mod sostenibbli li m'għandux għalfejn juża l-karozza. Aħna pajjiż żgħir ħafna, li ħula tagħna ħafna minnhom imissu ma' xulxin u hawn potenzjal kbir biex intaffu din il-problema ta' traffiku billi nħarsu lejn mezzi oħra. Intant kien hemm preżenti wkoll membri ta' BirdLife Malta fejn qalu li l-awtoritajiet Maltin hemm bżonn ipoġġu l-ambjent ta' Malta f'kull konsiderazzjoni ta' żvilupp f'pajjiżna. L-ambjent naturali f'pajjiżna mhux qed jingħata l-prijoritajiet. Aħna naħsbu li mhux qed isir pjanar sewra ta' nies, imma naħsbu wkoll li meta jkun hemm pjanar l-ambjent naturali jkun l-aħħar ħaġa jekk jieħdu ħsiebu. U allura nixtiequ li naqdu ma' dawn in-nies kollha llum biex nuru lil min qed jieħu deċiżjonijiet tal-pajjiż li għandu bżonn jagħti każ ukoll l-ambjent naturali f'dan il-każ l-iktar is-siġar. Messaġġi oħra ħareġ ukoll kif il-kelma siġra fil-Malti tilfet id-definizzjoni naturali tagħha u kif din il-kelma għal uħud qed tkun ta' teddida flok ta' sostenibilità. Dan brabta mal-qerd tas-siġar fit-toroq fl-aħħar jiem.